U fatt magħruf li l-kriżi politika li għaddejja bħalissa fil-pajjiż laqtet diversi entitajiet pubbliċi u speċjalment privati, partikolarment il-ħwienet li raw tnaqqis drastiku fil-beħ tagħhom minkejja li qed noqorbu dejjem aktar lejn il-miliet. Ħafna tinnutaw li ħasra li l-abusija tar-ras tal-Prim Ministru Joseph Muscat li ma jitlaqx is-siġġu tiegħu f'Kastilja qed taffettwa lil daqstant ħaddiema u lil familji tagħhom. Kriżi li ħafna qed iqisuha wkoll bħala ħaġa li laqtet ħażin ferm l-atmosfera is-soltu ferriħija li ġib miegħu dan iż-żmien. Fost l-oħrajn sar magħruf li għad ta' kumpaniji ħassru jew posponew ir-riċevimenti li normalment jorganizzaw għall-impjegati jew għall-klijenti tagħhom. Intlaqtet ukoll l-attività li f'dawn l-aħħar snin kienet tkun organizzata mill-PBS f'Jum ir-Repubblika, l-Open Day għal pubbliku biex jara l-binja minn fejn operaw l-istazzjonijiet tal-Istat. Kien Edmund Tabone, id-deputat kap eżekuttiv tal-kumpanija li konferma li l-Open Day ta' din is-sena ma kien jissessir. Madankollu f'mima u li bat lill-impjegati 3 ijiem qabel l-attività biex jinformhom din id-deċiżjoni u nħeba wara l-iskuża li l-operat tax-xandir tal-Istat bħalissa għandu impenji straordinarji. Iżda impjegati tal-kumpanija li tkellmu ma' Net News spjegaw li l-vera biża tal-management tal-kumpanija kienet li matul l-Open Day ikun hemm xi persuni li jieħdu l-opportunità u jipprotestaw fil-bini tax-xandir tal-Istat. Fil-fatt hu mifhum li d-deċiżjoni finali ttieħdet l-għada li grupp ta' żgħażagħ li jiffurmaw parti mill-grupp Graffiti ipprotestaw fid-daħla tal-Berġa ta' Kastilja.